F'pajjiżna tfakkar jum id-Duluri, ġurnata meqjusa bħala jum ta' devozzjoni kbira għal poplu kollu. Marija qiegħda preżenti f'kull mument, mhux biss bħala ta' Ġesu, imma wkoll bħala il-Knisja. U allura din hija xi ħaġa li l-Knisja tagħtiha importanza kbira. U allura l-fatt li aħna nistgħu nesperjenzaw il-ġimgħa mqazza anke bl-għajnejn ta' Marija, allura tagħmel differenza kbira għax aħna hemmhekk nistgħu nidħlu naqra iktar fil-fond ta' xi fisser dan is-sagrifiċċju. Ġesu li bħalna jitwielet parti minn familja. U allura li ommu qiegħda ssegwih u ommu wieqfa miegħu b'kuraġġ anke taħt is-salib u mbagħad ommu jiġi mogħti lilha tagħtulna ħaj u jiġi mogħti lilha mejjed f'idejha ta' tbatija kbira. Net News il-Bażilika tal-Mossa fejn Father Brendan Gatt għaddina ħsibiet tiegħu f'din il-ġurnata ta' riflessjoni. Huwa spjegana kif Marija Addolorata għalkemm kellha qalba maqsuma bid-tbatija tara li l-bina isofri xorta baqgħet kuraġġuża. Aħna narfu li fit-tbatija tagħna maħniex waħedna, imma biex aħna wkoll bħal Marija nkunu sodi quddiem it-tbatija u jkollna qalb ta' ħniena, qalb ta' kompassjoni anke għal dawk li qegħdin ibatu. Għax hekk irridu li tkun omna, irridu nixbħuha fl-imġiba tagħna, irridu nixbħuha fil-qalb tagħna. U l-qalb hija dik ta' kompassjoni, ta' imħabba li lesta anke li tbati ma' dak li jkun biex tipprova tagħtih l-għajnuna u l-qawwa f'dak il-mument. Sa minn wara t-tieni gwerra dinija, id-devoti nsara Maltin ta' kull sena f'dan il-jum joħorġu biħġarhom sabiex jimxu wara l-vara ta' Marija Addolorata. Il-proċessjonijiet is-soltu jiġbdu lejhom folol ta' devoti, inkluż nies ħafja, sabiex iwettqu il-wedi tagħhom. Iżda t-tieni sena konsekuttiva dawn il-proċessjonijiet kellhom jitħassru bħala parti mir-restrizzjonijiet sabiex jitnaqqas it-tixrid tal-coronavirus. Jingħad li din it-tifkira tad-duluri bdiet fis-seklu 15 fil-belt Ġermaniża ta' Kolon. Id-devozzjoni lejn id-duluri waslet ukoll biex f'Malta bdew jitwaqfu għad ta' fratellanzi madwar l-bliet u l-irħula tagħna. L-ewwel konfraternità tad-duluri twaqfet f'Ħalaxa fl-1684. Fil-Belt Valletta insibu illi twaqfet fit-12 ta' April tal-1765, filwaqt li fil-Mossa twaqfet fl-1886. Intant fil-5 Arċisqof Charles J. Cicluna mexxa qudiesa mill-Knisja ta' Ġiesu il-Belt Valletta, fejn tinsab meqjuma ixbija devota tal-Kurċifiss Mirakolus. Iċ-ċelebrazzjonijiet tal-ġimgħa mqazza jibdew uffiċjalment nhar il-Ħadd li ġej bil-festa ta' Ħadd il-Palm. Il-ġimgħa d-dieħla mbagħad isiru iċ-ċerimonji fil-knejjes marbuta ma' ħamis ix-xirka u l-ġimgħa l-kbira, il-jum li jfakkar il-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu Kristu.